Il-linja tal-ajru Ryanair se tiftaħ kumpanija sussidjarja f'Malta li se tibda topera b'6 ajruplani li flimkien se joħolqu id-ditta Malta Air. Dan skont kif irrapportat fuq il-faċċata ta' The Sunday Times of Malta u Malta Today tal-ħadd. Il-bażi f'Malta se tinkludi uffiċċju li jikkoordina l-operat tal-kumpanija kif ukoll Dipartiment tal-Inġinerija tal-ogħla kwalità. Sorsi tal-industrija li tkellmu mal-Malta Today qalu li dan il-pass tal-linja tal-ajru Irlandiża kien imminenti kif il-kumpanija qed timmira li tkabbar il-flotta tagħha li se topera taħt Malta Air għal 12 il-ajruplan. Iż-żewġ gazzetti qalu li jum ukoll li għaddejjin diskussjonijiet mal-Malta Industrial Parks biex jinstab sit adekwat għal hangar viċin l-ajruport. Il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi spjega li Ryanair għandha 6 ajruplani bbażati Malta li jintużaw għal 61 rotta. Bit-twelid ta' Malta Air il-linja tal-ajru Irlandiża se titrasferixxi ma' 300 membru tal-ekwipaġġ biex imexxu l-operat. Issa qegħdin f'diskussjonijiet fi stadju finali fl-aħħar net biex ngħidlek jonqos ftit affarijiet li rridu naqblu fuqhom ukoll biex ir-Ryanair number 1 jiċċaqalqu l-operat tagħhom li ta' titjiriet minn Malta ġo airline Maltija għalhekk il-Malta Air. Ġifieri hija l-ewwel punt. U l-ajruplani li għandhom bħalissa fiha iċċaqalquhom dawk il-5-6 ajruplani ġod il-kumpanija. In addition to that ftemna magħhom li fi 3 snin li ġejjin se jkabru dil-airline u kważi jirdoppjawha. Bekk Malta Air se tkun it-tieni linja tal-ajru bbażata f'Malta apparti l-linja nazzjonali tal-ajru l-Air Malta. Dil-airline il-ġdida li se tkun ibbażata Malta fully fledged airline se tikkumplimenta lill-Air Malta. L-Air Malta qed hemmhekk biex tibqa' u se nkabruha. L-Air Malta diġà bdiet tagħmel il-qlieħ. Issa il-pass li missa l-Air Malta huwa li se jaslu żewġ ajruplani ġodda f'dan is-sajf, se nkunu qed inħabbru wara s-sajf numru ta' ordnijiet ta' ajruplani ġodda biex nikbru, biex nibdu noffru rotot differenti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.